Matul din is-sena nġabru mal-250 tunnellata ta' skart mormi illegalment u pjanti invażivi. Waqt li żar ix-xogħlijiet li qed isiru fil-wied tal-Mistra, il-Ministru għall-Ambjent José Herrera faħħar ħidmet dipartiment fih dan l-Aġenzija Ambjent Malta li qed jirriabilita l-widien. Dis-sena biss Ambjent Malta irnexxina tirriħabilita 15 il-wied. Li għaliha huwa kapolavur. Riżultat super eċċellenti. Kull wied għandu l-istorja tiegħu, kull wied għandu problemi tiegħu, problemi jiġu indirizzati differenti skont il-problemi tal-wied partikolari. Fost il-widien riabilitati hemm wied is-sewda ta' ħal-Qormi, wied ħesri fil-Girgent is-Siġġiewi, wied Irda f'Ħażebbuġ u wied Ammi fil-Kalkara. Partikolarment fil-Mistra, il-wied kellu wisq speċi tal-qasba l-kbira li tistaġna meta x-xita tinżel bil-qliel. L-uffiċjal xjentifiku Alex Borġgalja spjega kif fil-Mistra tħawlu speċi ta' siġar indiġeni favur it-tisħiħ tal-biodiversità. Nibdew naħħu l-qasab u daw se nħawlu siġar warbuxell indiġeni kif ukoll speċi ta' qasba li mhix daqshekk invażiva u hija indiġena l-qasba żgħira biex narġgħu nirrikreaw abitati għal speċi indiġeni. Il-programm ta' riabilitazzjoni tal-widien Maltin għaddej f'diversi fażijiet fuq medda ta' 3 snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.